L-Aġenzija Programmi tal-Unjoni Ewropea l-EUPA qasmet 5 miljun euro ta' fondi Ewropej lil 46 organizzazzjoni differenti li ntażlu biex jieħdu sehem fil-programm Erasmus Plus. Fondi li ħarġu xahar qabel ma l-istess aġenzija hija obbligata li toħroġ il-kuntratti. Bekk il-proġetti se jkunu jistgħu jinbdew aktar kmieni. Dorin Camilleri, l-Koordinatriċi Nazzjonali, kellha kliem ta' tifħira l-benefiċjarji u l-applikanti li rnexxielhom jagħmlu proposti tajbin. Il-fondi, hemm diversi proġetti, ħafna minnhom huwa bbażati fuq perjodu ta' żmien fejn staff jew żgħażagħ jew nies professjonisti, edukaturi imorru jagħmlu training u work placements barra minn Malta. Hemm ukoll dawk il-proġetti li huma jassorbu fondi mhux ħażin fejn huwa bbażati fuq riċerka u jinħoloq dak ukoll ngħidulu intellectual output li mbagħad ovvjament ikollu impatt kbir fuq is-soċjetà mod ġenerali. L-għanijiet ewlenin ta' Erasmus Plus huma t-taħriġ għaż-żgħażagħ u proġetti bbażati fuq riċerka li huma ta' benefiċċju għas-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Ian Borg saħaq li dawn il-fondi huma mmirati biex ikomplu jimmodernizzaw is-sistema edukattiva fil-kumplament tal-kontinent Ewropew kollu. Stqarr li permezz ta' dawn il-fondi jsiru proġetti li jikkontribwixxu mhux biss għall-formazzjoni tal-karattru iżda wkoll għall-ekonomija tal-pajjiż. Żied jgħid li l-proġetti differenti juru li l-għan ta' Erasmus Plus huwa li wara l-esperjenza l-individwu jġor xi ħaġa miegħu tul ħajtu li tgħinu jaffaċċja d-dinja tax-xogħol li hija tant kompetittiva.